تشيري سمايتو بيريك شيري. Jutaħajm ta' Manuel Mifsud kien ippubblikat mill-Klabb Kotba Maltin tal-2014. Eric Sherry huwa l-protagonista tal-ktieb Jutaħajm li fih niltaqgħu ma' nisa diversi li żoqulu ħajtu imma li ebda minnhom ma' mliet il-vojt li ħalliet Jutaħ. Nostalġija li bih Mifsud iżewwa l-ktieb jħoddna lura f'nofs wieħed lejn il-vant tal-ħajt ta' Berlin u f'realtajiet Maltin kemm ta' dak iż-żmien kif ukoll dawk aktar reċenti. Fija naqraw kemm aktar mal-ħajja tinbidel aktar tibqa' l-istess. Din mhux l-istorja ta' Jutaħajm, imma l-istorja ta' min rida tkun. Aqraw. Dal-filmat huwa parti minn serje mtella minn Love in Malta u Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fija tinlaqgħu il-pubbliku ma' kodba importanti tal-letteratura Maltija. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.